Madwar 60% taż-żgħażagħ Maltin jinsabu inkwetati ferm dwar ir-rata tal-inflazzjoni u l-għoli tal-ħajja. Sfida li aktar kemm jgħaddi żmien aktar qed tolli rasa. Apparti minn hekk madwar 70% ta' dawn iż-żgħażagħ jippreferu jmorru jgħixu barra minn xtutna minħabba li s-salarji f'Malta huma baxxi ħafna. Dan ħareġ minn stħarriġ ta' EY li ġie ppubblikat il-ġimgħa filgħodu u li rrispondew għalih kemm żgħażagħ ta' età bejn is-26 u d-39 imsejħa millennials kif ukoll żgħażagħ ta' età bejn is-16 u l-25 sena li jiffurmaw il-famuża Gen Z. Skont dan l-istħarriġ fil-waqt li żgħażagħ ta' bejn is-26 u d-39 sena huma aktar kapaċi li jlaħqu mal-ispejjeż li qed jiżdiedu ta' kuljum, iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-25 sena qed isibuha aktar diffiċli sabiex jibqgħu jgħixu Malta. Apparti dan il-maġġoranza taż-żgħażagħ f'Malta, jiġifieri kważi 90% qalu li ma jemmnux li l-pagi ta' Malta huma kompetittivi. Biex innaqsu l-ispejjeż nofs iż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-25 sena qalu li jmorru jiklu inqas fir-restoranti u jippruvaw iżidu dħul tagħhom billi jsibu impjieg part-time sabiex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Bl-istess mod sa 55% taż-żgħażagħ ta' bejn is-26 u d-39 sena jippjanaw li jieklu inqas barra. Filwaqt li meta jmorru jagħmlu x-xirja qegħdin jixtru prodotti ta' ditti anqas popolari li jbigħu bi prezzijiet aktar raġonevoli alla volja l-kwalità jista' jkun li tonqos. Sa dan it-tant meta ġew mistoqsija dwar il-proprjetà f'Malta, nofs iż-żgħażagħ tal-età ta' bejn is-16 u l-25 sena wieġbu li minħabba l-prezzijiet fis-suq splodew mhumiex se jkunu kapaċi jsiru sidin ta' darhom. Dan fil-waqt li madwar 49% taż-żgħażagħ ta' bejn is-26 u d-39 sena qalu li huma diġà għandhom proprjetà f'isimhom. Dan l-istħarriġ wera b'mod ċar li l-problema tal-flus qed ħalli impatt negattiv għall-aħħar fuq iż-żgħażagħ ta' pajjiżna. Fil-fatt li l-aktar fatturi li qed jikkawżaw l-ansjetà fuq iż-żgħażagħ Maltin huma pressjonijiet finanzjarji u tal-karriera. Min-naħa l-oħra żgħażagħ jħarsu lejn il-futur b'ottimiżmu. Dan hekk kif kważi nofs iż-żgħażagħ Maltin jittamaw li se jkunu f'sitwazzjoni aħjar is-sena d-dieħla.